Sidin ta' negozji żgħar u medji se jsibuha iktar faċli biex jgħaddu n-negozju tagħhom lit-tfal jew qraba. Dan permezz ta' tnaqqis fit-taxxa tal-boll kif tħabbar fil-baġit għal din is-sena. Fil-fatt minn 5% taxxa tal-boll naqset għal 1.5% li jfisser li n-negozji se jifrankaw 3.5% tat-taxxa. Dan kien spjegat f'konferenza tal-aħbarijiet mill-Ministru għall-Finanzi Edward Scicluna u l-Ministru għall-Ekonomija Chris Cardona. Scicluna stqarr li l-miżura turi biċ-ċar kemm il-Gvern fehem l-isfidi li qed jiltaqgħu magħhom in-negozji żgħar u medji. L-inċentiv fit-taxxa tal-boll se jwassal biex is-suċċessjoni tan-negozji isir iżjed faċli fl-istess waqt li jgħin biex ma jkomplux jintilfu negozji tal-familji. Din miżura hija importanti ħafna għal kull negozjant li bena n-negozju hu. Ħadem stinka, però kiber fl-età u issa allura jibda jaħseb dwar il-kontinwazzjoni tiegħu mit-tfal tiegħu u ġenerazzjoni li ġejja. U dejjem hemm dak l-ostaklu dik l-imma illi taxxa qawwija fuq meta jiġi biex jitrasmetti proprjetà u negozju lit-tfal. Aħna rajna illi n-negozji għandhom jiġu biex ngħidu hekk. Naqsulhom ftit l-ostakoli għaliex fl-interess tagħna il-negozju jkompli. Il-miżura hija għal sena sħiħa, żmien biżżejjed biex is-sidien ikunu jistgħu jgħaddu n-negozju tagħhom lil uliedhom fl-istess waqt li jistgħu waqt li jsir it-trasferiment iżommu l-kontroll tan-negozju. It-tnaqqis fit-taxxa tal-boll se jgħeleb ostaklu li għal snin twal wassal biex negozji kbar f'pajjiżna intilfu dan kollu għax ma kienx hemm protezzjoni għalihom. Liema protezzjoni għal il-Ministru għall-Ekonomija Chris Cardona qiegħed jingħata proprju wara li dan il-Gvern daħħal il-liġi dwar in-negozji tal-familji. Liġi li tfasslet wara konsultazzjoni wiesa man-negozjanti Maltin u Għawċin. Il-Ministru Cardona qal li dan kollu se jagħti sens ta' kontinwità biex dak li bnew sidien ta' negozji ma jintilifx. Il-Gvern irrikonoxxa l-għaqal u r-reżiljenza biex dawn in-negozji kellhom suċċess għal Cardona għal daqstant l-inċentiv fit-taxxa tal-boll u kruċjali biex it-trasferiment isir faċli fl-istess waqt li jkun hemm sens akbar ta' ppjanar għal futur tal-istess negozju.